Il-futur tat-tfal jiddependi fuq l-iskejjel tagħna, u għalhekk l-edukazzjoni li noffru trid dejjem tikkunsidra l-ħtiġijiet differenti ta' kull tifel u tifla biex kulħadd jimxi l quddiem. Kliem il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli fi żjara fl-iskola primarja tal-Fgura fejn fl-aħħar żmien infetħet Multisensory Room bi programm ta' tagħlim alternattiv għal studenti b'kundizzjonijiet bħall-awtiżmu. L-MEP faħret l-inizjattiva tal-iskola u l-entużjażmu tal-għalliema biex joħolqu ambjent sabiħ tfal fl-iskola u jindirizzaw il-ħtiġijiet differenti tagħhom. Hawnhekk jidħol ħafna il-valur tal-ekwità fejn inti tgħin l-tfal rilevanti mill-livell tagħhom biex kemm jista' jkun jimxu l quddiem u jagħmlu suċċess u anki jkollhom l-opportunità biex fil-ħajja tagħhom mhux biss akademika imma anki l-ħajja personali tagħhom ikunu jistgħu jagħmlu l-ħajja tagħhom aktar faċli. U naħseb din hija l-ikbar prinċipju li rridu nħarsu lejh. Ma nħarsux lejn l-iskejjel sempliċement bħala l-post fejn nitalmu akademikament, imma l-iskejjel jistgħu jkunu opportunità biex it-tfal ikollhom dawn l-skills li jgħinuhom fil-ħajja ta' kuljum. U din l-iskola hija eżempju ċar ta' dan. Dalli li fl-aħħar snin kienet minn ta' quddiem biex issemma l-vuċi ta' ġenituri ta' studenti li għandhom diffikultajiet fit-tagħlim fosthom l-awtiżmu, ADHD u dyslexia, ħeġġed biex f'din il-leġislatura ġdida jittieħdu iżjed inizjattivi simili bħal din fil-Fgura li jibnu fuq it-tajjeb li sar fl-aħħar snin.